F'operazzjoni delikata fin-Nofsinhar ta' Malta, il-forzi tal-ordni bl-għajnuna tas-servizzi tas-sigurtà irnexxielhom jarrestaw erba' rġiel, 3 minn Birżebbuġa u ieħor mix-Xajra, suspettati li kienu l-moħħ wara bomba illi tqiegħdet ma' karozza ta' negozjant fil-Fgura. L-operazzjoni bdiet kmieni l-ħamis filgħodu wara kważi xarejn ta' investigazzjonijiet intensivi mill-pulizija u l-esperti forensiċi. L-operazzjoni ħadet bosta sigħat u fiha ħadu semma ta' taqsimiet tal-Pulizija u tal-Forzi Armati ta' Malta. Residenti fiż-żona tal-Qajjenza f'Birżebbuġa qalu lil One News li għall-ħabta tal-10:30 ta' filgħodu lemħu lil pulizija jimmanezzjaw wieħed mill-irġiel arrestati li kien f'kamra falqa li fiha hemm maħżuna bosta trakkijiet u skips. L-operazzjoni li saret mill-art u anke mill-ajru permezz ta' helikopter tal-Armata komplita għaddejja sa tard dwar nofsinhar f'diversi postijiet relatati batta uffiċjali tal-forensika u oħrajn mit-taqsima tal-esplussivi tal-Forzi Armati ta' Malta jiġbru kull evidenza minn fuq il-post. Kien fl-4 ta' Jannar li għadda li l-Pulizija bdiet bl-istħarriġ tagħha dwar dan il-każ meta flimkien ma' membri tat-taqsima tal-esplussivi tal-Forzi Armati ta' Malta bdew ħidma delikata biex ineħħu l-bomba li twaħlet mal-vettura tan-negozjant tal-karozzi Mario Scicluna. Il-Pulizija ġew informati bil-każ wara li residenti semgħu ħoss ġej minn taħt il-vettura wara li ħadet biċċa mill-bomba. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija spjegaw ma' One News li dan kien kruċjali biex il-Pulizija waslu għall-arrest tal-erba' rġiel. Dan wara li l-investigaturi analizzaw b'reqqa kbira il-kontenut tal-bomba li ma ħaditx u li baqgħet imwaħla mal-karozza bl-esplussiv il-aktar x'kien TNT. Il-Pulizija qalet li l-Maġistrat tal-Assa Consuelo Xerri Herrera li qed tmexxi l-inkjesta dwar dan il-każ ġiet infurmata bl-iżviluppi li seħħu matul il-jum waqt li l-investigazzjonijiet tagħha għadhom għaddejjin. Intant b'reazzjoni l-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru għall-Internu u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia faħru l-ħidma tal-forzi tal-ordni f'pajjiżna għal ġlieda tagħhom kontra l-kriminalità f'pajjiżna.